Il-proġett tal-Pjazza ta' Buġibba li ġie jiswa total ta' 10 miljun euro għadu mhux komplut. Dan hekk kif filmat li tellet fuq il-medja soċjali, Infrastructure Malta ikkonfermat li għatfadal xogħol xi jsir fuq il-mina li saret taħt l-istess pjazza. Tant li fadal xi pajpijiet tal-ilma x'jitqiegħdu cables tal-Enemalta kif ukoll l-infrastruttura tat-telekomunikazzjoni. Bosta kienu dawk li kummentaw taħt dan l-istess filmat u qasmu d-diżappunt tagħhom għal fatt li l-gvern ta' Roberta Bela nefa' 10 miljun euro fuq din il-pjazza li saret ta' malajr u li sallum il-ġurnata għada mhijiex lesta. B'ħafna persuni jinsistu li 10 miljun euro setgħu intefqu b'mod aktar għaqli fuq l-infrastruttura tat-toroq u l-bankini u l-ħtieġa li fil-pjazza jiġu installati strutturi tal-injam li jagħmlu id-dell u aktar siġar. Fost dawk li jikkummentaw kienu bosta dawk li jikkritikaw lill-gvern u qalu li żżufjetta bin-nies meta jinawgura dan il-proġett ġimgħa qabel l-elezzjoni għax ix-xogħol ma tlestix kif suppost u sar kollox blaġla. Din il-pjazza kienet imwieda li kellha tkun riġenerata lura fl-2021. Madana kollu ix-xogħol beda fi frar tal-2025 u infetħet aktar minn sena wara. Bix-xogħol huwa stmat li laħħaq is-somma ta' 10 miljun euro.